Irridu ndaħlu mentalità li fl-sport mhux qegħdin hemm biex sempliċement nipparteċipaw, iżda rridu nirbħu u niksbu r-riżultati. Fiċ-ċentru Laburista tal-Marsa l-Prim-Ministru Joseph Muscat iddedika wkoll parti mid-diskors tiegħu fuq il-qasam sportiv. U jindirizza attività politika, Joseph Muscat qal irridu programm ċar li wassalna għal titjib sostanzjali f'dan il-qasam. Diġà niksbu suċċess f'diversi joqsma jekk inħarsu lejn il-water polo huwa qasam illi naħseb jista' jkun ta' benchmark ta' eżempju lil ħadd ieħor. Għandna l-lob għal pajjiżi żgħar li ġej minn hawn u ħames snin oħra naħseb li konna programm nazzjonali biex naraw illi mhux biss nipparteċipaw imma kif ħansetqu t-titjib u l-kisba ta' riżultati fil-qasam sportiv ukoll f'pajjiżna. Jien nemmen li jista' jsir. Il-Prim Ministru qal li rridu nkomplu naħdmu ħalli nnatfu l-isport mill-korruzzjoni li ta' spiż tgerrex nies ta' rieda tajba biex jagħdu sehemhom f'dan il-qasam. Spiega li biex insaħħu l-isport rridu naħdmu eat feet mal-federazzjonijiet u fil-waqt li nsostnuhom bil-fondi meħtieġa dan mhux biżejjed. Il-Prim Ministru Joseph Muscat mar lilin dwar il-qasam sportiv u spiega kif irridu programmi ċari li waslu għal suċċess fl-isport. Programm ċar x'ħajġri minn dawn il-flus, x'tib ta' viżjoni għandek, x'tib ta' riżultat qed tintrabat illi ġġib jew li tipprova ġġib, kif ħankunu qegħdin nistabilixxu benchmarks biex neżaminaw dan kollu, jekk ikona dan l-affarijiet kollha il-flus insibuhom. Is-surplus għalhekk qiegħed ukoll mhux biss għall-oqsm ekonomiċi, imma biex intabru il-pride il-gburija f'pajjiżna anke permezz tal-isport.